l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fl-2023 inalqu b'suċċess aktar minn 86% tal-każi li tressqu mill-Uffiċċju tal-Ombudsman. Dan ħareġ minn ċifri pubblikati minn rapport tas-Servizz Pubbliku bit-titlu Governance Action on the Ombudsman Annual Report 2022. Fil-fatt f'dan ir-rapport jiġi spjegat li matul is-sena li għaddiet inalqu 230 każ ġdid minn 267. Dan ifisser żieda ta' kważi perċentwal aktar fuq ir-rata tas-sena ta' qabel. Intqal li b'kollox matul is-sena li għaddiet inalqu 385 każ li minnhom 267 kienu każi ġodda u 118 kienu każi rikorrenti minn snin preċedenti. Ir-rapport jitkellem fuq il-każi kollha wieħed wieħed. Is-Servizz Pubbliku u l-Uffiċċju tal-Ombudsman li llum qed jitmexxa mill-imħallef emeritu Joseph Zammit Mekien qed jaħdmu id fit biex b'kooperazzjoni jiġu riżolti b'mod kontinwu każi pendenti. Waqt it-tnedija ta' dan ir-rapport il-kap tas-Servizz Pubbliku Tony Sultana enfasizza li l-kooperazzjoni bejn l-Amministrazzjoni Pubblika u l-Uffiċċju tal-Ombudsman trid tibqa' tissaħħaħ ħalli ċ-ċittadini jibqgħu jingħataw l-ogħla kwalità ta' servizzi bl-aqwa effiċjenza.